Rapporti riċenti tal-Forum Ekonomiku Dinji klassifika lil Malta l-ewwel fid-dinja dwar il-priorità illi jagħtu l-gvernijiet fl-industrija tat-turiżmu. F'intervista ma' One News, l-ekonomista Steve Ellul sostna li dan ir-rapport huwa xhieda li l-aptit tal-investituri għall-investiment marbuta mat-turiżmu lokali huwa b'saħħtu. Malta tiġi l-ewwel waħda fost il-pajjiżi kollha fid-dinja f'dak li għandu x'jaqsam il-prijorità tal-gvern fil-industrija tat-turiżmu. Huwa wkoll riflessjoni ta' sentiment pożittiv ħafna li jinsab ukoll fuq il-Borża ta' Malta fuq dawk il-kumpaniji li huma involuti f'dan il-qasam tat-turiżmu. Dan huwa evidenti f'teħid qawwi ta' bonds ġodda maħruġa mill-lukandi matul is-sena l-oħra, flimkien ma' domanda qawwija għal isma ta' kumpaniji relatati mal-industrija tat-turiżmu fil-Borża ta' Malta. Ellul sostna li l-investituri għandhom tendenza li jfittxu tkabbir sostenibbli f'din l-industrija. Dan jfisser li l-andament u anka l-ottimizmu f'dak li għandu x'jaqsam l-investitur lokali huwa wieħed pożittiv ħafna, jfisser li hemm il-kapital anka fis-settur privat illi jrid proġetti f'dak li għandu x'jaqsam it-turiżmu u jrid proġetti f'dak li għandu x'jaqsam it-turiżmu li huma sostenibbli. L-ekonomista sostna wkoll li minħabba l-importanza tagħha għall-ekonomija lokali, l-industrija tat-turiżmu Maltija tibbenefika minn sosten qawwi mill-gvern li tappoġġja ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.